Min jaff kem għaddejna minn taħtu u lanqas indunajna li huwa parti mill-wirt ta' żmien il-kavallieri. Minnu għaddew diversi nies importanti u llum jgħaddu wkoll ma' 70,000 karozza kuljum. Qed nirreferi għal bib il-bombi. Il-bib jagħmel parti mill-fortifikazzjonijiet li nbnew sabiex jilqu l-attakki fuq Malta. Imbena fi żmien l-64 Gran Mastru tal-Ordni, Ramon Perellos. Dan il-Gran Mastru rid isib inġinier tajjeb sabiex jara x'jeħtieġ isir fuq it-tisħiħ tad-diviża ta' Malta. Intażel Pietru Paul Floriani, inġinier Taljan. Il-bib huwa magħruf bħala Port de Bomb, li ġie maħdum fuq stil barokk bejn l-1697 u l-1720. L-inħawi ta' bib il-bombi kien differenti ħafna mill-li nafuh illum. Kien hemm sistema ta' fortifikazzjoni b'saħħitha ta' nofs is-seklu 17. Biex tgħaddi għal Floriana, rid tgħaddi minn erba' bibien u mhux wieħed bħal ma nafuh illum. Bib il-bombi beda b'mina waħda fl-1721, iżda fi 17 ta' wissu tal-1868 il-bib żviluppawh b'żewġ mini u żidulu bibien żgħar fil-ġnub li llum jinsabu imbarrati. Kollox kien sar taħt it-tmexxija tad-diżinjatur Franċiż Charles Mondion. Dan kien sewa madwar 6,000 skudi. Il-bini li kien imiss ma bib il-bombi kellu jitwaqqa ħalli jiżdied l-ispazju għat-trasport. U għaliex jismu bib il-bombi? Bib il-bombi ħalli isem tiegħu minn żewġ bombli li kienu qed iżejnu l-entratura ta' dan il-bib. Dawn il-bombli nistu nsibuhom illum minn quxa fil-ġebel fuq żewġ pilastri fuq kull waħda tan-naħa tat-triq. Fuq plakka li tidher fuq il-bib, naraw kliem bil-Latin Ad Major Populi Commoditatum li tfisser għal konvenjenza kollha tal-poplu. Fis-sena 2003, fuq dan il-wirt storiku tlesta ix-xogħol ta' restawr li ġie jiswa lill-gvern 55,000 liri Maltin. Illum il-ġurnata aħna u sejrin għall-belt nistu nerġu ngawduh bħal ma kien qabel. Bla dubju ta' xejn, dan il-bib bi-storja warah għandu jitqies bħala wieħed mill-attrazzjonijiet storiċi ewlenin.